Minn 127 persuni li għadhom irrappurtati nieqsa sa mill-1970, 22 biss huma Maltin. Kull sena jiġu rapportati nieqsa mal-400 persuni, imma ħafna minnhom jinstabu wara ftit sigħat biss kif ġara fil-każijiet riċenti ta' Jean-Claude Healy u Joanne Agius. Dawn iż-żewġ żgħażagħ wara li jagħmlu xi imneqsin instabu mill-pulizija. Fil-verità f'ħafna każi l-pulizija ma tinformax lil mezzi tax-xandir li jkun daħal rapport ta' persuni nieqsin. Dejjem kull xahar ikun hemm, kull xahar forsi kull xahrejn ikun hemm każijiet. Daw li jiġu ovvjament imorru fil-medja. Għax hemm ikun hemm oħrajn forsi il-ġenituri jirrapportaw li sparixxielhom imma ma jmorrux fil-medja. Il-pulizija ma tagħtix dettalji dwar fejn joqogħdu n-nies irrappurtati nieqsa, bil-ħsieb li la darba jinstabu kemm jista' jkun ma tkunx kompromessa l-ħajja privata tagħhom. F'pajjiżna ma teżisti l-ebda liġi li tirregola kemm irid jgħaddi ħin sabiex persuna tiġi kkunsidrata nieqsa. Jekk persuna toħroġ min-normal tagħha, mill-lanġier normal tagħha, allura dik il-persuna jista' jkollha problema. Ix-x'inhi l-problema issa wieħed irid jara jekk hix all right, sana u salva kif jgħidu Taljani. Allura rridu nfittxu dik il-persuna, naraw li all right u nirritornawha jew lura fil-familja jekk hi tixtieq tmur lura fil-familja jew inkella fejn tixtieq tmur hi. L-investigazzjonijiet tal-pulizija jibdew billi jsir profil tal-persuna li mhux biss tinkludi deskrizzjoni fiżika imma wkoll dettalji tal-aħħar post li fih deret il-persuna u postijiet fejn tħobb tmur tqatta' l-ħin tagħha. Persuni jistgħu jiebu għal diversi raġunijiet fosthom għall-avventura bħalma jagħmlu ħafna żgħażagħ minħabba problemi emozzjonali jew ekonomiċi u f'każijiet oħra persuna tisparixxi u imbagħad tinstab mejta.